Kieku ma kienx hemm id-dem tagħkom, kieku jien m'għadniex hawn. Kliem Christine Grixti li permezz tal-loti tad-dem irnexxielha tgħaddi minn operazzjoni fejn ingħatat qalb ġdida u reġgħet bdiet mill-ġdid. Għalhekk qed hawnhekk biex inwassal il-messaġġ, nirringrazzja d-donaturi kollha u fl-istess ħin nqawwi iktar nagħmel iktar kuraġġ il dawk in-nies biex kemm ikunu organ donors u anke blood donors għax nibbenefikajt mit-tnejn. Nataw ukoll testimonjanzi qawwija minn individwi li benefikaw bil-kbir mit-trasfuzzjonijiet tad-dem. Fosthom kienet Frendo, Missir Jerome, li tilef il-ġlida kontra l-marda tal-kanċer madwar sentejn ilu. U kif it-tifel kellu bżonn l-ewwel borża, kont ħadd id-deċiżjoni li nibda nagħti donation jien biex impatti ftit. It's a commitment imma fil-kuntest tiegħi għandu sinifikat partikolari minħabba t-tifel. Aħna l it-tifel tlifnieh wara kombattiment 4 snin, imma l-ħares ma kienx id-dem għax kieku konna nitilfu ħafna qabel. Tkellem ukoll is-surġent Simon Xkembri fejn saħaq dwar kemm kien kruċjali għalih li wara l-inċident li għadda minnu sab biżżejjed dem. Huwa qal li mingħajr id-donaturi tad-dem l-isptar ma jkunx jista' jimxi. Dawn it-testimonjanzi saru l-ġimgħa filgħaxija f'ċeremonja fejn nagħta ħar li 17 il-donatur tad-dem, 10 nisa u 7 irġiel mill-President ta' Malta George Vella fil-Palazz Presidenzjali tal-Verdala il-Busquet. Susan Bonnici ilha tagħti id-dem għal 24 sena. Hija tkellmet dwar kemm huwa importanti li wieħed jagħti id-dem. Inti qed tagħti l-ħajja lil ħaddieħor. Xi ħaġa li ma tistax tixtriha. Kollok kemm ikollok flus, tistax tixtriha. Tkellimna wkoll ma' Martin Bugelli li ilu donatur tad-dem għal diversi snin. Spjegalna x'waslu biex jibda jagħti id-dem. L-ewwel darba li tajt id-dem jiena fin-1985. Konna 3 teħbieb Paċeville u kien hemm il-hijack tal-Eġipt tiegħi. Ħarġet l-aħbar, mweġġajn ħafna, tlaqna, u morna nagħtu d-dem. Bajt nagħti d-dem u mbagħad qlib tal-platelets, issa xi jaħta l ġejt qlib tad-dem. F'indirizz lil dawk preżenti, il-President George Vella ratħar lil dawn id-donaturi, deskritti minnu bħala eroj ta' żminijietna, li ddistingwew lilhom infushom minn oħrajn għall-atti nobli tal-truiżmu. Il-qofol ta' din l-attività kien sabiex dawn id-donaturi tad-dem iservu ta' mudell għal oħrajn li qed iridu jibdew jagħtu u lil dawk li diġà jagħtu jixprunawhom biex ikomplu jkunu ta' servizz u ta' tama għal morda.